Riċerkaturi Maltin qed jagħmlu diversi skoperti dwar xemm fil-kanal ta' bejn Malta u Sqallija. Tkellimna dwar dan mal-ġeologu Aaron Mikallef li jagħmel il-mapep ta' qiegħ il-baħar. Bħala parti minn dan il-proċess josserva xemm u jara xi proċessi ġeoloġiċi iffurmaw. Bħalissa għandna proġett li huwa funded minn fellowship ta' Marie Curie, jismu SCARP. U bieħed nistudjaw fuq 4 snin skarpata jew irdum kbir li għandna bejn Malta u Sqallija li jismu Malta Escarpment. U s-sena l-oħra minna Oceanographic Expedition ta' ftit ġranet fejn meppjajna il-maġġoranza ta' dan l-irdum. U issa qed noħorġu r-riżultati bil-mod il-mod fejn qed niskopru numru kbir ta' valanghi, ta' widien, u anke tipi ta' ħajja bħal huma korall. Min din ir-riċerka rriżulta li 20,000 sena ilu il-livell tal-baħar kien aktar baxx. Skoprew 4 erin taħt il-baħar fiż-żona tas-Sikka l-Bajda u anke pont li kien iwassal minn Malta għal Sqallija. Il-professur Mikallef spjega li madwar il-Gżejjer Maltin sabu madwar 200 valanga li huma kawża ta' terremot jew inkella ta' erożjoni, valangi li kkawżaw miljuni kbar ta' ħsarat. Interessanti wkoll li bejn Malta u l-Greċja hemm rekord ta' tsunami li ġraw mal-1700 sena ilu. Għalilna wkoll li taħt filfla sabu li hemm mal-1500 km fond li huwa miżawt b'korall iswed. Dawn huma l-koll skoperti li fi kliem il-professur Mikallef mhux faċli li jsiru. Naħseb li kbar sfida hija li nikkonvinċu kemm il-leaders ta' pajjiżna però anke tal-EU tal-importanza li hemm li tistudja qiegħ il-baħar għax hemm numru ta' vantaġġi u applikazzjonijiet ta' dawn it-tip ta' riżultati li nġibu minn qiegħ il-baħar. Fosthom minn dak li għandhom x'jaqsmu ma' natural hazards, ma' riżorsi u anke ma' enerġija ta' blue energy. Żied jgħid li jħossu x-xurtjat li huwa ġeologu u jinsab entużjast biex jaqsam dak li jaf anke ma' studenti mill-iskejjel sekondarji. Dan hekk kif din is-sena mistennija jsiru taħdidiet informattivi dwar il-wirt li għandu pajjiżna taħt l-ilma. Tanti ħafna mill-events tagħna li nagħmlu bħala scientists ikunu ma' scientists oħrajn. Ġifieri meta nippubblikaw xi ħaġa jew konferenzi, l-interaction tagħna tkun ma' marine scientists bħalna ukoll. Però hemm importanza kbira li dak li nipproduċu aħna, speċjalment xogħol li huwa funded minn fondi pubbliċi, ikun magħruf ukoll mill-pubbliku ġenerali.